Min Novembru li ġej, pajjiżna se jkollu 6 ċentri għal ġbir tal-iskart goff. Dan peress li se jinfetaħ ċentru ġdid f'Taqali. Dan il-proġett se jiswa ftit iktar minn 3 miljun euro u huwa parzjalment iffinanzjat mill-fondi Ewropej. Il-ħidma fuq ilha għaddejja għal diversi xhur u ammirat għall-użu tar-residenti tal-Akkwati tal-Mosta ħattartu ħal-Balzan. B'differenza miċ-ċentri l-oħra tal-iskart goff, dan iċ-ċentru se jkun attrazzat bi glass cutting machine. Dan huwa makkinarju li jkisser il-friċken ta' ħġieġ biex jieħdu inqas spazju meta jiġu esportati. Jean-Luc Zarb li qed joħsib dan il-proġett spjega li peress li dan is-sit se jkun viċin il-Pitkalija se tkun installata wkoll composting machine. Permezz tagħha huwa mistenni li jsiru ma' 650 tunnellata ta' kompost fis-sena. Il-fatt li ħajkun hemm iktar green cuts u materjal ta' natura organika, aħna nkunu nistgħu nagħmlu l-composting tiegħu. Il-mod kif jiġi prodott huwa li meta jkun jiġi xreddjat, il-shredding tiegħu l-materjal jittella f'temperatura, jimmatura u fl-aħħar mill-aħħar ikollna l-kompost li jista' jintuża biex idemmel l-areas ta' għaliqi, siġar u anke fil-privat. Din il-magna kienet importata minn Spanja u taħdem bl-enerġija tax-xemx. Tonio Montebello, l-kap eżekuttiv ta' WasteServ, spjegalna x'inhu lan taċ-ċentri ta' skart goff. Lan tal-CSI huma li nilqgħu domestic waste li jkun balki bħal pereżempju fridges, washing machines, affarijiet tal-plastik, aluminium, ħadid, anke affarijiet li huma perikolużi bħal mija żeba' pereżempju u anki mediċini. Li jiġri mbagħad skont il-materjal, materjal li tesportaħ, materjal li jinbih, materjal li jinħaraq, etc. L-għana ħari huwa li kemm jista' jkun innaqsu l-materjal milli jmur ġol landfill.